Il-Gvern nieda l-Istrateġija Nazzjonali għal wara l-pandemija bit-tema sabiex flimkien nibnu prosperità ġdida. Strateġija maqsuma fi 12 qasam tematiku u li fih danhom jinkludu 114 inizjattiva li joffru triq il qudiem għal Malta tagħda f'dinja mibdula wara l-pandemija. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Istrateġija ta' wara l-COVID-19 Owen Bonnici f'konferenza tal-aħbarijiet ġewwa l-Università Antika ta' Malta fil-Belt Valletta. Fil-fatt ġie spjegat kif it-12 qasam tematiku huma msejsin biex iwieġbu 3 domandi ewlenin: kif nistgħu ntejbu l-kwalità tal-ħajja, kif se nsostnu n-negozju u l-impjiegi u nixprunaw irkupru b'saħħtu u kif se nibqgħu reżiljenti u kompetittivi. Sabiex jiġi assigurat l-implementazzjoni tal-inizjattivi fih dan din l-istrateġija, tħabbar li l-Kumitat ta' Tmexxija l-Istrateġija Nazzjonali għal wara l-pandemija, immexxi mill-Professur Simon Borġ, ġie inkarigat mill-Kabinett tal-Ministri biex jitfit mal-Uffiċċju tal-Kabinett u diversi ministeri jieħu ħsieb l-implementazzjoni ta' din l-istrateġija. Dwar dan huwa news tkellem mal-Professur Simon Borġ innifisha hekk kif spjegat din l-istrateġija estensiva. Dan jorbot ma' ħafna aspetti, u mbagħad mal-Ministeri l-oħra u anki ma' kif qed ngħidu civil society, il-partijiet soċjali rridu naraw dejjem kif se nagħmlu dan. Naħseb 3 aspetti li wieħed irid jorbot fuqhom huwa s-sostenibilità kemm ambjentali, ekonomika u soċjali, il-forward planning u s-sinerġija. Min-naħa tiegħu il-Ministru responsabbli mill-koordinazzjoni tal-istrateġija l wara l-COVID-19 Owen Bonnici qal li l-inizjattivi se jibdew jiġu indirizzati skont il-każ fuq perjodu ta' 3 snin. Fil-fatt dwar dan spjega kif ġew individwati diġà l-Ministeri li huma inkarigati bl-implementazzjoni ta' diversi inizjattivi skont il-portafolli rispettivi. Naħseb irridu nirrimarkaw illi waqt li pajjiżi oħrajn għadhom għaddejjin bil-vaċċinazzjoni, għadhom għaddejjin jippruvaw isalvaw l-impjiegi, aħna f'pajjiżna qed inħarsu lejn il-futur minn pożizzjoni ta' saħħa għax qed nitkellmu dwar strateġija dwar il-futur. Li din hija xi ħaġa li ma ġietx b'kombinazzjoni ma' frott id-deċiżjoni ta' qlin li ħal Prim Ministru Robert Abela u l-Gvern kollu. Dr. Bonnici temm jgħid li fit-tfassil tal-istrateġija ġie dedikat ċar sħiħ ta' konsultazzjoni fuq l-oqsma tematiċi ewlenin li fuqhom tinbena l-istrateġija apparti mill-lista sħiħa tal-laqgħat li saru mill-Kumitat ta' Tmexxija l-Istrateġija Nazzjonali għal wara l-pandemija ma' diversi partijiet involuti ewlenin.